Bevi Curious huwa l-isem ta' applikazzjoni li nieda l-lettur fih dan l-Istitut tal-Istudji Turistiċi Richard Pons. Pons li għandu wkoll rekordinji fil-Guinness World Records kien nieda paġna fuq Facebook bl-istess ħsieb brabta mas-sena tax-xorb. Tkellimna miegħu waqt it-tnedija ta' din l-app fejn tkellem dwar lan warajha. Għandek section fejn ħajtalmu hints tal-bartending, kif tagħmel cocktail, kif tnaddaf il-birra, kif tuża magna tal-kafe. Għandna link oħra mbagħad fej local wines fej qed tieħu idea tal-local wines u mbagħad blink għal wineries stess ukoll ħalli bniedem jara aktar il-xismu. Għandna paġna minnhom fej fuq il-product knowledge, mela pereżempju kif isir il-whisky. U mbagħad għandi video żgħir tal-whiskies li tista' ssib ġewwa pajjiżna. Pons qal kif l-idea għal dan is-sit nibtet minn ħsibijiet li qasmu miegħu ex-studenti li wkoll taw semhom għal ħolqien ta' din l-app. Għandi oħra jisimha bar hopping fejn qed nirreklama naqra bars li mhumiex komuni u qiegħda ħafna user friendly. Għandi link fejn għandi xi 32 cocktails oriġinali li huma very easy to do u user friendly SOPs. SOPs hija riċetta. Tiflok ħatoqgħod taqra riċetta għandek il-flixken, għandek is-silt, it-tazza u il-metodu kif tuża. U għandi page fejn għandek games.